Mit-2-7 ta' Ġunju se jibdew jissarvu l-vouchers li għandhom jagħtu nifs lin-negozji Maltin u Għawċin. Iżda bis-sistema li se jkun qed juża l-Gvern, diversi persuni se jkun qed jiġu diskriminati għas se jirċevuhom ħafna wara ħaddieħor u wara d-data li fiha se jibdew jiġu aċċettati. Dan kif spjega l-Ministru Silvio Xkembri min m'għandu smartphone jew ma jafx jużah, żgur li mhux se jkun qed jirċievi l-vouchers sa dik id-data. Il-Ministru qal li l-ewwel se jkunu dawk li jużaw l-smartphone li se jkunu jistgħu niżlu l-vouchers b'mod elettroniku sal-4 ta' Ġunju. U minn dakinhar jibda l-proċess biex min ma jkunx niżel il-vouchers b'mod elettroniku jirċivihom bil-posta. Din is-sistema li se juża l-Gvern mistennija tkun ta' inkonvenjent u tiddiskrimina kontra l-anzjani li wħud minnhom m'għandhomx jew ma jafux jużaw smartphone. F'April tas-sena li għaddiet, il-Partit Nazzjonalista kien ippropona li kull persuna ta' aktar minn 16-il sena tirċievi l-vouchers biex tingħata spinta lin-negozji fil-Gżejjer tagħna. U minkejja li dakinhar il-Partit Laburista kien ipprova jwaqqa' din il-proposta żufjett ftit tal-ġimgħat biss wara ħabbar li kienu se jitqasmu l-vouchers. F'dan ir-round ta' vouchers, kull persuna Maltija jew bil-permess ta' residenza f'pajjiżna se tkun qed tirċievi 100 euro, 60 euro mqasmin vouchers ta' 15 euro kull wieħed biex jintefqu f'ristoranti, barijiet u akkomodazzjoni turistika fost l-oħrajn, filwaqt li 4 vouchers ta' 10 euro kull wieħed se jkunu jintużaw fis-stabilimenti ta' retail. Dawk l-istabilimenti li fl-aħħar xhur kellhom jissospendu l-operat tagħhom minħabba s-sitwazzjoni tal-pandemija se jibqgħu intitolati biex jiggwadanjaw mill-vouchers li se jkunu validi sal-15 ta' Settembru. Sa dan it-tant, matul l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru Robert Abela qal li fl-aħħar xhur il-qatt f'pajjiżna ma żdiedx. Dan minkejja l-istatistika wara l-oħra ippubblikata mill-NSO u ried kif sfortunatament din il-pjaga olli trasa fost problemi li affettwaw lil ħaddiema Maltin u Għawċin.